Il-palazz tal-Gran Mastru. Iċ-ċentru tal-poter fejn ittieħdu d-deċiżjonijiet li sawru l-istorja ta' ġensna għal aktar minn erba sekli. Dal-vjaġġ ta' 450 sena qed jissokta bl-akbar proġett ta' restawr li għad daħlet għalih Heritage Malta. Segwi dak li sar fl-ewwel fażi tax-xogħlijiet f'dokumentarju l fuq TVM nhar it-tlieta 22 ta' Marzu fid-9:30 ta' filgħaxija.